Mod ġdid ta' kif wieħed idur fil-Belt Valletta, dan hekk kif il-Malta Public Transport nediet is-servizz ta' tal-linja bike, servizz ta' kiri ta' roti elettriċi. L-an ta' dan is-servizz huwa li l-pubbliku jikri rota u jdur u jagħmel il-qadi tiegħu fil-Belt Kapitali permezz ta' roti elettriċi. Il-pubbliku se jkun qed iħallas 3 euro għal kull 30 minuta li jagħmel użu minn dan is-servizz, filwaqt li daw kollha li għandhom tal-linja kart se jkollhom skont ta' 50% għall-ewwel 3 xhur. Minkejja li m'hemm bżonn liċenzja, daw kollha li applikaw irid ikollhom 18-il sena jew aktar. B'kollox se jkun hemm 40 rota disponibbli għall-kiri. L-istazzjonijiet għall-kiri tar-roti elettriċi se jkunu f'5 postijiet differenti madwar il-belt. Fil-bidu tas-servizz, ir-roti se jkunu stazzjonati fit-terminus tal-belt, ħdejn il-lift tal-barrakka ta' isfel u viċin il-Forti Sant'Irmu. Eventwalment se jnaqdu żewġ stazzjonijiet oħra fiċ-ċentru tal-belt u stazzjoni ieħor fil-port ta' Marsamxett. Fit-tnedija ta' tal-linja bike, il-General Manager tal-Malta Public Transport Konrad Pule tkellem dwar l-idea ta' dan is-servizz. Inti tista' tieħu rota li taħdem bl-elettriku, jiġri tittaqdef ftit iva ma tgħinek bil-mutur żgħir. U tista' tmur tagħmel il-qadja tiegħek ġol belt ħalli r-rota x'imkien ieħor pereżempju ħdej Sant'Irmu, tajjeb tagħmel qadja tiegħek u mbagħad tieħu rota oħra li jkun ħalla xi ħadd ieħor u ġġibha lura hawnhekk minn fejn tkun bdejt il-venda tal-belt pereżempju. Il-Ministru għat-Trasporti jinborġ faħħar dan is-servizz ġdid, mezz ta' trasport nadif fil-kapitali. Nota wkoll kif mal-50 miljun passiġġier fis-sena jagħmlu użu mit-trasport pubbliku, żieda ta' 20 miljun meta mqabbel mal-2012.